Yer. Aynı hankonu na fu propri de lobamın ofsiyeti hanners o denen naha ħallin nibdaw nil-qawl mistednin ta'na l-lum. Fil-fat, Ryan, ħanibdew bl-ewwel mistieden. Dan beda bħala kantant, jiġifieri Ryan ieħi kanta. Eħe vera kos, għadu jkanta. Kantant naħseb jibqa' kantant jiena. Illum jippreżenta programm ukoll fuq TVM, għadda minn diversi esperjenzi f'ħajtu u xi kultant jaqbotu jitkellem jaħasraw jidħol fekk f'xi bawxati. Pereżempju bħalma ġralu mal-ambaxxatur ta' Malta għal UNESCO. Ġrat l waħda kbira hija se nsaqsuh fuqha. Nilqgħu għandna lil Clifford Galia. Merħba u grazzi li qed magħna. Imma b'sanet tajjeb. Grazzi li qed magħna. Talbok tu fosta għax għandi. L-ewwel siġġu għalik, Cliff. Mistoqsija interessanti fuq għadi ġara l eżatt tgħidilna xi ġara. Da kont minn naħdem bħala PA ma' l-ambaxxatur ta' Malta għal UNESCO, Monsignor Joe Vella Gawċi, u niftakar kont se niltaqa' mal-Papa. U għajat li fl-uffiċju għal li isma' Cliff. U ħareġ ktieb, għetlu u kien żmien il-miliet, għetlu x'mistrija għadni ġej miegħek, għalli ma dan għalik. Għalli dan għall-Papa. Speċi inti jgħidha jippretendi. Jgħid li dak il-ktieb li jgħidha. Ma rridx kum xarab ġismek dak il-ħin vera, dak raġu. Għax jgħidu da, immaġina kont għadni nibda miegħu jgħid kemmu pretenzjuż. Pretenda xi ħaġa tal-ħin. Imma għandek xorza l-aħħar għax l-aħħar mill-aħħar. Ekku. Jekk inti rajt il-rigal, ħsibtu għalik. Wassaltu r-rigal wassaltu. Wassaltu, wassaltu. Mhux żammejtu għadta bażitajt. Ġrax li tarbogi, ma somma. Mela, ħanaddu għat-tieni waħda, t-tieni mistiedna li kella ħafna xogħlijiet diversi, però it-televiżjoni baqa' marbut magħha u narawha wkoll kuljum fuq dan l-istazzjon u tgħidilna l-bib tiegħi miftuħ għal kulħadd. Sinjuri, Antonella Vassallo! Hello! Elegant, grazzi li edha maħna. Grazzi t-le. Grazzi li kom, nisti zintuni. Inti dejjem ġveri bil-bib miftuħek, open for all. Ok. Il-bib open plan. Open plan. Il-bib tijak id-da, le, taj ċekwa, mux jazbu. Jabdu jitlu. Il-bib tal-programmi jivam, mawx. Mela, mela. Antonella, inti t-kombinom u kol, ux t-tħol. T-kombinom, t-vintom l-affarijiet. Dak il-ħin, ta' ma jek naħsibhom ma jiġux tajbin. Et tara, spontanja. Ma ndix dubju. Spontanja. Edha nibża, għall-ewwel darba edha nibża. Ilha mill-bidu x'kien kienet hawn qalt li qatt mor il-programm f'ħajti bża jdaqsek qatilha lettra. Magħna m'għandek xalfi. Però di mhix l-ewwel mistiedna li qed tgħidili, ma nafx jekk għandix nieħu gost jew lebja, ma nafx. It-tielet mistieden is-sena l-oħra kienet speċjali ħafna lih għax wara ħafna qtuħ ta' qalb bħal ħafna koppji fil-verità irnexxielu jiżewweġ lil maħbuba tiegħu kerstilu fil-fatt. Di l-ewwel sena bdiha bħala miż-żewweġ, mhux hekk l-ewwel sena tiegħu. Nilqgħu magħna lil Quentin Sherry. Nagħtu merħba lil Quentin. Kif aħna? Alright, kollu sew. Iggustajthom. Min ikun twil kif jgħaddi minn hemmhekk hekk. Hemm baxxet id-raġel. Waħdek Lej, mux problem, ma nifqaddi. Rock, Rock, u jgħat maħla bħal dejjem istad rajtuħ li għaffarti mill program. Daka, ipoġi fej għabillu u fej iġtiqu. Issa suppost inti kwin li għedin fjannar, dan huwa propju kemilu r-rabassa xar settembru, ottubru, novembru, diċembru, novembru. Suppost kull xar t-ċelebraħ. Issa sa l-ewwel sena mhux hekk? Ah, dak hekk kull xahar fid-data tiċċelebra. Niftakru fil-ġurnata x'kien il-ġurnata sabiħa ma mhux ħadd tiċċelebra kull xahar. Xaf li ma hekk hux kombinazzjoni jew li aħna hawnhekk il-mistednin kollha konna fit-tieġ tiegħek. Veru, insertajtu veru. U jien għamilt laqgħa produzzjoni kif kont hemm. Mistieden in-nies bdejt bil-karta. Mhux hekk. Dak l-għal. Mela, iċ-ċirasa fuq il-kejk kif jgħidu. Il-mistieden illi jmiss huwa persuna li huwa familjari ħafna, mod partikolari wkoll bħalissa illi dan huwa x-xar fl-aħħar wasal dedikat għal Malta Film Awards. U sinjuri, dan mhu ħadd ħlief il-Kummissarju tal-Film f'pajjiżna, Johan Grech. Nagħtuh merba fuq sibtek. Merba! Grazzi, grazzi lili. Grazzi, grazzi ħafna. Kif apprezza u l-mens, tajjeb ħafna. Tuħu bosslu. L-axar siġu għalik. U grazzi u koll illi ħat qatta il-ħin maħna. Nafli bħalissa ma tanċan bekx taħmel. Umbaddan iċċar iktar u iktar. Nindin taħ iċċolina. Imma wasal fl-axar, kalla jrit. Ekku. Wasal naddil ħolma. Few weeks away.
Għal-futbolma li tanti l-adberef muħfok, ux? Iktar ma nirs u jek fil-qrib, ma jizdix t-tżajr l-eċitament, jek il... Jizdiet l-excitement, ma jizdiet u koll l-stress. Ekku. Illa lix l-ewel darba li l-Malta Film Commission għed t-organizza l-Malta Film Awards, għed namlu għafrimkien ma l-Public Broadcasting Services, fejn għed naqdu l-industrija kreativa fil-imkien kem fil-films u televizjoni. Allora, l-ewel wahda zgur li t-tkun tajba, zgur. Efimni, un bad natmu għall-oħrajn, imma. Ħerqana ħafna. Tal-ewel, xi ħaġa li titħares li aktar iktar bikbira fil-verità. U l-expectations huma kbar. Ekku. X'għandek nistennew hekk għal dakinhar? Għadna ddejjin bil-preparamenti. Nibqgħu saħħa minuta, nikkoordinaw n-organizzaw. Imma naħseb ħajkun spettaklu, spettaklu lejn it-talent Malti. Fejn nippremjaw it-talent u l-kreattività tagħna l-Malti. Ekku, u għandna ħafna x'ina nieħu gost tgħidx kemm niltaqa'. Fil-verita, ma' ħafna talenti differenti sa, apparti li ux mill-industrija tal-films u mill-televizjoni, ma' tara ħafna talenti li aħna fiċċokon taħna, xikultant naraw ħafna mill-ħazin bis. Ma' napprezzawx biżjed, kemm għandna nies bravi u nista' talent f'kull aspett, taġ veri, għax nitkellmu biss fuq l-aspett artistiku li naraw viżiv, imma ara kemm għandna nies bravi li fiskiet jagħmlu leġubijiet, naħseb għandna ta' minn napprezzaw, ma' iktar xikultant nħlu fuq il-Facebook ngergru biss. Ma għara kemm hawn nies kapaċi f'din naqda xejn ta' gżira li ngħidu fuq. Verament, u fil-fatt fl-industrija tal-films kulħadd jaħdem hija industrija li taħdem ma' ħafna industri. Ekku. Għax kulħadd għandek nies involuti mbagħad. Għad nies llum il-ġurnata niltaqa' ma' nies ġodda jgħidu l-isma x'il-papa, jew il-mama, jew in-neputi, jew in-nannu, jew hija, jew it-tzija, jew il-boyfriend, jew il-girlfriend, jaħdmu fil-films, jew kienu jaħdmu fil-films. Tistaġeb kemm l-industrija tal-films mhijiex biss dak li huma dawk li huma in front of camera, jew inkella tekniċi, imma għandek kostjum, għandek artisti, art department, għandek mastudaxxi, għandek kulħadd make-up artist, kostjum. Apparti mbagħad l-industrija oħra bħal lukandi, restaurants, drive. Li jmorru tajjeb ukoll. Li jmorru tajjeb ħafna. Ma jew ukoll ħan nitkellmu x'iltaqa' ma' ħafna artisti kbar ukoll imma dik xi ħaġa oħra li preparata li ħliu ma jafx minn hawn ftit ieħor. Apparti għax kontu film intom ġilli kontu ġofin jew ħattu sem. Il-kommissarju Rex kont ħadd sem jien niftakar. Kien sar il-barrakka. Alright. U kien sar film fuq San Pawl ukoll. Qed titħan tal-lella. Għandi kurzita fuq il-film tijak. Għawda li ma film kien. Alright. Xina, jina għedha nikteb film, ġiviri. Alright. Allora, għalek għet nżijal da xej bjohan. Lejla film, Antonella. Issa farajnikom, għan kwa ndrizzaro. Għalek għalek Johan imnalla kienu għal ħafna nis, għalix għanna bżon ħafna nis bħal Johan, onestamendi. Għalix ma jkunx hemm min, qed jipproponi u jaħdem jirsisti u jagħti l-opportunitajiet, ix-xogħol li ma jistax jiġri. Ħajsir gladiator tu ħajda. Lejla, l-progress il-crew. Lejla ħadsem kwa ħajdilkom. Ma minix gladiator. Sa ekstra, sa ekstra wasalt. Mhux l-istorja jew ma nifhem. U le sa ekstra wasalt. Inti għal kollox titħol. Kien hawn film. Anke fil-film. Taf x'inhu imma dal-film ma nafx tgħidx kien jismu, imma kont tifel kont extra u kien qabad nid-direttur qallhom eħe qallhom il-dak ir-rating dejjem kont ma fini xejn. U dejjem kont taf kif nisfar il-nifsi u kont ta' parti staqtu fiha minn ġo Monti kien. Imma nsejx film kien jismu. Ma kien marta. Insejt il-film. Oliver Twist. Le ma kienx ġimalt dak. Atlantis għandek. Atlantis, Atlantis. Iba sunna fuq Facebook. Mela, aħna mnu ftit jor ħanibdew għaliex għandna sorpriża ħelwa kull waħda minnkom, għandna l-lof li ħajbda dal-waqt, ħafna kurzitajiet anke li kom id-dar, jiġifieri importanti li tibqgħu magħna għaliex għandna dan il-ħin kollu ħafna affarijiet il-mużika insomma u tonqos importanti tibqgħu hemmhekk u ħanibdew dal-waqt bil-logħba ta' Kristjan jiġifieri. Il-kliem għall-fatti. Ibqgħu hemm ħankollhom dal-waqt. Christian Harding, illum daħħalna f'atmosfera romantika, u ma nafx. Ek, tista' tgħidilha hekk ejju. Ek illum. Ma fl-aħħar qajjimna mbagħad ta'. Issa qajjimna naqra. Kulħadd trid jisfen. Mela, tajjeb. Ħan nisimgħu, anzi, ħan nibdew bl-ewwel logħba tiegħu li jisimha mill-kliem għall-fatti.
Mela, Christian Harding ħajdinna suġġett kif jagħmel kull ġimgħa u aħna rridu ddiskutuh kulħadd b'mod individwali. U l-ewwel suġġett huwa fit. Fit. Issa fit. Fit bil-Malti bħal Ryan. Jo fit iż-żomru hekk fit. Għalhekk qed tgħid. Dejjem fit iż-żomru hekk fit u forsi tħossukom li hekk ġifieri on a daily basis. On a daily basis, morru. Fit, hobbu, zomru, mixjat, morru l-ġim. Efemni, biex zomru hekk fit, t-tiprepara wkoll. Għan binħabba l-ħajja li għanna daqstant maġla. Allura biex t-tiprofa zomru hekk fit, u għanna d-dera tu għas-saxħa, tu għanke l-mentalità tijak, il-menti biex niftemu hekk saxħa mentali, tħossok naqra ħajja. Inti x'tagħmel imman? Efemni, niprofa mur nimxi. Dik tal iktar, għax mhux ma tantx nagħmel exercise. Antonella. Sfortunatament. X'tagħmel Antonella? Jiena dejjem kelli problema waħdi u provajt kollox mur il-ġim u nipprova mbagħad nibda nisma' ħafna. Kulħadd sejjer jerfgħek jdejquni. Kienu jdejquni dawn il-ġiedi u mimpressjonaw. Jiena kont imur kmieni fil-għodu ħafna u kont imur kważi waħd. Kulħadd jitqanża insomma. Qabbad fitness trainer ta' vera tajjeb. U jiena għatlu jiena issa minn iż-żgħira kull ma nixtieq li toqgħod tismani niftaħ qalbi. U nimxu. Għallu mortat kawsi għallu. Fit-testajna għandek bżonn, eżat. Ma ikollok ċertu bond, biex titla fil-pis, titneħi wkoll pis. Ma tajba di. Mill-istonku tiegħek. Għabdet fit-testajna biex joqgħod tisma'. Jew ħan inti nnexxi lek iddaħħal. Jiena naħseb bdejt il-ġim mid-darba, mid-darba, ma komplejtx. Normali. Waħdi ma tantx immur. Ma kollegi ġelli mort, dal-aħħar bdejt ma' personal trainer, ma' xorta wkoll ma' nnexxilix. Minħabba l-ġurnata. Ħażin ta' din hija skuża. Ħanajdlek però hija skuża. Però ma' waslin poġġi fuq id-desk jisni ma' ninqalax wara d-desk. Ħanajdlek xi ġrieli, ġieli anke jien naf pereżempju jkolli l-commitment ta' personal trainer. U mbagħad jien naf tidħol pereżempju meeting importanti tgħidli allura l-personal trainer mhux importanti iva, ma ħammexxi għax nista'. Jien approvajt. I schedule il-ġim, il-session. Imma fil-ħodu minix morning person. Morning person. U sa fil-ħaxija nipqaddej biex xogħol. Veri, ikunem bilanċ, ħażin. Mhux hekk. Ħażin. Imma nħobb imur nimxi mal-kelb. Eżbaħ ħaġa. Ħan itkellmu dal-waqt ukoll kurzi ta' fuq jew rigward il-klieb. Mela, kwinti. Jien fil-ħodu nkmini. Tkod mur tiġri wkoll. U nipprova nagħmel mezz li fil-ħodu mur nimxi mixja tajba, ġifieri kuljum nipprova nagħmilha. Dal-axħar naqqas xi ftit bej għax il-festi u bej kelli ftit xogħol mhux ħażin għal tkun ftit tajjen, imma fil-ħodu nipprova sual għas sitta nitlaq nimxi u nagħmel mixja tajba naħat tagħnek dej ftit lej xajra, ftit baħar, ftit lej l-kalkara. Nipprova eżatt ħdej il-film studios. U niprofa namel kuljum namel jesu mixja ta' sija un ofs kuljum. Ġiri kontu mu nixri u koll, ġiri. Il-ġiri joġobni ħafna. Fil-weekend normalment nixri. Ħafna trainers ju kontri il-ġiri, għax jajdu l-ek tista t-wedġa u dem. Il-realtà il-mixi jira lasak iktar mill. Pero jena biex nizvoga mur nġri. Biex nizvoga t-ġri, ma biex mentalment jira tibda l-ġurnata f'dak l-ambjent sabiħ. Ek u frisk biex għanet kun ġurnata sabiħa. Ħanaddu għattini fidej, Kristjan. Il-ballun. Il-ballun. Ġirat bil-ballun, Antonella. Ilu issa. Futbolek. Kotta bil-futbol. Fizmi me da kon zaħira. Kon da xej tombojina, ġifiri kon tiktar inħob intella mal-boys, per eżempju, naqbes il-last ku ek norbot, ma xiti għawek, u relays, anki il-ballun, ġifiri kon toħob nixxuti għazew. Kont ix-xogħja. Bżon minna, tkun qed tafxu. Imma dak is-segwil sa jew jew. Ftit nikun onesta, taf kif jiena, jien iktar nara l-futbol ġieli nara xi wieħed sabiħ u hekk ngħid. Għalhekk nara ġieli. Le, ma le. Jien għalhekk inħobbok għax inti vera kif inti minn wara l-kamera. Ma il-ballum ma dam iġ differenza. Biex ikun onest, kont se ngħid tal-personal trainer, għalhekk qabadhom jiena x'ikunu sbieħ. Ejtara, dak jgħat miri. Emmin jistordi l-ballun sejjerek, daw il-dilettantu, għan tħela t-istordi tħela xaħġa uħra. Għasna t fej mar il-ballun. Kwinti, ġirat futbol. Ġiri, laft futbol, ma mux dilettant tal-futbol, ta' ġiri, ġiri nara xilobek tkunem xiloba tajba, ġorru nisħabi u nara xiloba, ma. Jiena. Mux dilettant. Dejjem,
بشي سكوزة وقت اللي سنت البيه كنت ينكون متى يكون هاي لابول فوتبول دايم بشي سكوزة دايم لكن يعجبني لي البالون ويوهان شو different places بالي ما عندك شي تيم فابوريت يو يقول انزوم الانجليزي ما من هبا الفاميليا دايم زمهم الانجليزي ما Sub rispett lejn il-familja lejn il-familja. Darba fil-fat mod nara partita barra minn Malta u mandu najċ li Bidlu s-sajd. Bidlu s-sajd. Allora, kienet Malta, jisbi ta' skoljet Malta. Kienet il-Portugal, kienu il-Portugal skoljaw. Mandu najċ li bidlu s-sajd. Fil-ħaf ta' jimmi bidlu s-sajd. Għinna għom s-sajd, jgħatu. Għatu ġikaj. Fil-verita jimbiċu president għanna Charlines. Imma iktar nejn, mux għax il-futbol dirett, pal-organization, fundraising events, affarijiet hekk, inqajmu naqra rraħal hekk dak it-tip. Però semmih in-naxxar, ma jistax ma jsemmix in-naxxar u laqgħetha u mela. Ħa ngħaddu għall-Inis. Il-basal. Il-basal, il-basal imur tajjeb ħafna għat-toqlija kif ngħidu, huwa l-ewwel ingredient li tagħmel biex tagħmel xi salza. Ngħidilkom. Imma ġrid ħaltu f'xi basla, hux hekk tajt hux. F'xi basla. X'baħal tajt. Le għax jiena meta kont iżgħar kont bdejt nitgħallem insajjer. U jiena tgħallimt illi dejjem tibda mill-basla tqatta' l-basla u rejjem ma kienx ikol basal. Allura biex nagħmel platt u ma jgħidux vera irrid inqatta' vera rqiq. Għaliex intomu. Ma bat immorru niklu barra dejjem bil-basal imma insomma. Ġiġi tħaltu f'xi basla. Basal nidħlu ħafna, nidħol ħafna. Imma ifhimni għalli kell tajjeb ukoll. Skont kif tiegħek. Skont kif għajdu inti għal. Jgħidu li tpoġġi basla meta tbaħ. Tużaħ fil-programm. Jgħidu tpoġġi basla f'bar mill-. Kważi kuljum nuża l-basal. Imma għalkun onesta, jina kif nisma basla equals emi bezzina, I don't know why. Kien maħna fil-fat t-ġematilu emi bezzina, mux emi hil basla. Mux basla niftakar f'kem kien ovvjament, s-kem minn basla. Ma dak mux il-pizelli. Kif il-pizelli niftakar fi, ma basla. Għaw u kol mi niftakar fil-basla, l-agrikoltura it-tiħx ġiħu kol xedarba. Quintin. Mux kulħadd xi darba joħra darb xi basla u mbagħad tara kif ħa toħroġ minnha b'xi mod jew ieħor imma. Imma tinkwieta biex toħroġ minnha jew jew. Mhux ovvja, mhux ovvja li tinkwieta. Jien nipprova kemm sekond insomm ruħ nifsi kalmi ma r-realtà għelek hekk tkun affixta ti tissolvija. Naddu ejja. Bħal taħdejja. Jitħolu mbagħad ikolli noqgħod insolvihom jiena. Jiena meta nidħol xi waħda veru veru. Ħażin hekk affixta inti tissolvi inti jew ġri. Imma meta nidħol xi waħda veru hekk kbir ifhimni mhux għax tħall xi basal vera kbir. Imma għalli mura naqxie għallajnuna taf. Għalli mislaq. Ħabba li jikbar, ikollu iktar esperjenza. Zokkor. Issa, zokkor fejn ħamurru? Ġila, inti tgħid li sinek zokkor, ġila għalkom li sinkom zokkor hekk. Aw minn għandu vera, sinu zokkor x'kif jitkellem. Ħollok. Ħollok. Sweet talker, eh? Jidħol basla wara l-oħra. U l-sinu zokkor. U jirnexxielu, jirnexxielu li jibqa bil-sinu ta' zokkor, jibqa jasal, u dak hemmhekk il-preġġu ta' bniedem, tibda jibqa' kif jirnexxielhom, jafġu waħda wara l-oħra, u xorta jibqa'. Zokkor. Bella għal dak u li jħor jaslu law jaslu lem. Sekem fl-axħar mill-axħar t-esplodi l-borma, ta' ġivir. Ma t-iġi, mux veru? Mux ovvja. Enti. Zokkor nif l-unħob jien, pasti. Ek. Ma l-ur għet niprofa n-zom l-ur. Ija, għara l-fess. Għalek għet eksa għajek. Għoddu ktar attenti. Eżat, eżat. Għoddu ktar attenti. Johan. Ej, zokkor. Inħob il-ħelu, imma. Titkun prudenti, jek, jek inti. Tibbilanċa. Tibbilanċa f'kollox. Palissa fimni f'jannar jiena qtajt naqra, ħankun onest, ġifiri fil-fiz minn il-milit kilt ħafna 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 ħafna. Ġifiri minn kollox. Imissa fil-milit, wara l-milit qed inħossni daqsxej. Alright. Tgħidlek giddieb għax kull xi ħaġa hawn. Ħala. Eh? Għala, xa tarak ħares li? Le, le, għala, xa għati zombi d-dita, ma kienx ħafna ħedu, Suppost għad dej bid-dita, mela. Xil-meliet, le, kienx. Għajkon il-fuaw fil-loba. Għajatulkom u għadan. Għalli xmina uftitu għahib daw il-sorprizi ta'kom. Xaħat ġi xaħat biex jajdlu xaħġa, em persuna jista jkun ukoll li ġid biex jibdilkom widnejkom, ma xaħat se nagħmlu storja ta' ritratt fejn għandna ħafna u ħafna ritratti mill-album ta'kom u aħna skoprejna ħafna affarijiet illi ma konniex nafu qabel. Un bat għanna u koll diversi lob uħra fostom, t-ritorna l-loba bew sew daqqa ta' ħarta, għanna u koll loba ġdida fejn t-tu taqtaw xinu l-oġġett. Niggarantilkom jiena li meta rajtom jienu koll l-ewwel darba, ma ngħidx dak l-oġġett issa tagħmel hekk bih.
ħafna oġġetti strambi illi fihom użu differenti. U intom ħatkunu wkoll f'dil-logħba, f'dil-loġika biex taqtaw x'inhu fejn tħares lejjan. Titħaddem moħħok Antonella xejtu affarijiet qastobtu li tista' tagħmel. Jiena problema biex inwaqfu jaħdem moħħi. Għaldejn inkollu. Għal din il-logħba però titħadmu ħafna, eh? Vera. Titħadmu ħafna. Ejja. X'nagħmlu, ħankollu magħkom dalwaqt insew il-Facebook page tagħna fejn ħafna u ħafna rigali x'tistgħu terbħu. Qabel xejn Ryan, nixtieq ħafna nirringrazzja lil Taxmoon Caterers li huma l-caterers uffiċjali tagħna. Kif ukoll nixtieq nirringrazzja l-sponsors personali lil Dungeon għall-ħwejjeġ għall-styling, il-Bata Żraben, Antonio's Barbershop, il-barber uffiċjali, Galvanized Nutrition u Pure Gold Protein, Ocean Beauty Spa and Academy, Roseberry, Chic Med Aesthetic Clinics, Eurosport, Twacon Occhialetto Contact Lenses, Antonella Vella mill Beauty Team u St. James Eye Clinic u Rocco għandu kol l-sponsors tijaw grazzi lil Pet Love, il-Borg Cardona Company Limited, Royal Canin, kif kol ovvjament il-groomer ta' Rocco. Meta semmi l-sponsors dan istħin, kemm għandna lista ta' nies jħudu ħsiebna, ma' għandna lekkun jekkox kieku. Għalek t-sħilajna ma' n-nizidu l-iktar. Grazzi l-kull min jiejna f'dan il-program. Nadikom tibqaw mana, itlu fil-pagġna ta' Sibtek fuq Facebook, għax hemm ħafna kompetizzjonijiet. Minn għal ftit ieħor ħajbdew sorpriżi b'qaw hemm. Kull magħhom dalwaqt. Sejl fenomenali minant Twacco Opticians tal-Belt Valletta. Ħanħalli fidejk għaliex vera tkomx tisimgħu, ġifieri isimgħuna sew dan huwa sejl għalikom. Ekku, ekku, issa tħanna fi żmien ta' sejl. U għanna sejl tajjeb u xħażin. Per eżempju dal-nuċċalli li għandi fuqi għandu 75% discount. Ekku, lura magħna u għandna logħba ħelwa issa. Kull ma da ħelsita Antonella, ma ntom kollu tkom xi ħaġa ħelwa kull wieħed. Imma din il-logħba hija ġdida fox hekk. Logħba ġdida li ġejt bl-idea inti u ġbitni ħafna mal-ewwel, din hija Aqtaxix. Ekku. Aqtaxix. Ġili tara oġġett, għax dina tiġri ħafna tara oġġett, imbagħad ma tkunx taf x'inhu l-użu tiegħu. Alright? U ħanibda bl-ewwel oġġett, ħanarsqu lejn din naħa, ħanibda minn Clifford u jrid jgħidilna x'inhu l-oġġett li għandna għalx xi l-użu tiegħu. Anton, wara jisu. Wara jisu x'ismu għaw. Ma jisu pregnancy test tal hija. Le, le. Le? Tenti għaw le. U ġi minus. Negħidi. Clifford, taqsi, per eżempju. Pen li tuża fuq il- Aw, speċi. Tista staqsa mistoqsija, ta'? Tintuża biex tikteb biha jew hekk? Le, mhux biex tikteb. Antonella tista' mistoqsija? X'tagħmel biha? Ħin tittajt li x'tagħmel biha fil-verità, ma inti tistaqsi mistoqsija. Xi diġit il-whiteboard. Għax għandu xi ħaġa. M'għandux jaqsam mal-whiteboard. Il-parti tisfel. Tistaqsi xi ħaġa jew forsi. Ma xi stroj jew xi ħaġa. Le jew testing. Le, tara testing mhuwiex. Kif suffara? Suffara mhuwiex. Imma dik il-parti sew da tfal. Ara, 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 ara. Dik il-parti l-blu tisfel biex niftehmu jinqabad bliet. Eh, ma jlek alright. Alright. Imma mhuwiex kbir xi ħaġa kbira. Jew kif tidher. Ma li kbel għandu x'aqsam mal-IT. Għax il-proportion tista' tellef. Eh, fiex għandu x'aqsam. Fid-dawl, xi test out tad-dawl li daqqa. Ma nafx jekk kux. Le, ma nafx li kbil daqshekk. Saqsu mhux tad-dawl. Biex taqbad xi ħaġa. Taqbad xi ħaġa ġo fiha. Mhux labra. Le, tkemm mhux daqqa biss. Taqbad xi ħaġa ġo fiha. Għax ma taqbad xi ħaġa. Toothbrush. Le, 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 le. Mela, ħanibdew. Toothbrush inti semmejt. Fil-post li inti tuża toothbrush.
tuża din il-ħaġa. Floss. Fil-kamra, mhux fil-post, fil-kamra. Kamra tal-banju. Tmorrux ma' tul-brax, m'għandix taqsam ma' tul-brax. Mela fil-kamra tal-banju tuża. Xi blade jew xi ħaġa li tqaxxar jew xi whitening. Tkellmux daqqa, Antonella. Fil-kamra tal-banju tuża. Lele, m'għandix taqsam ma' snin. Ma' m'għandix taqsam ma' snin. Fil-toilet biha. Vicin. Ai, ma' hi. Vicin ħafna. Nitnaddaf. Tajni, tajt, Eja, fil-fattija. Toilet spatula. Uja u kol Maltius. Maltius, tuża l-ħafna. Ovvjament, istaqbat il-toilet paper bija u tista tuża biex tarmi il-toilet paper biex ma taqbatx il-toilet paper bidejk. Ija Maltius di differenti. Clifford, għataħħax dak delikat ħafna, ġivi. Bravo. Vera diffiċli. Ħanaddu għal-limis, vera, bħax vera diffiċli. Di vera. Di vera. Wait, mizien, nux għek dik, jow. Mela, tkellmux daqqa ħajda Quintin. Mizien tal-bagalija jow ta' xi basket. Le, m'għandix taqsam. Le, m'għandix taqsam xej. Jow, m'għandix taqsam. Kobor l tara, għaxek tidher kbira, imma l-kobor xinu? Mux kbira ħafna. Għaxek tidher kbira. Mux kbira ħafna, le, ta'. Le? Dik il-ħadida ta' tafxa ġamma ta' dawl. Mux kbira ħafna. Id-daħħa l-afxa ħaxa taranda. Li dura u li switch on li. Le, le, m'għandix taqsam ma' dawlu. Jata. Se dik tal-labra u biex tara d-daħal. Tmur mal-ħjata. Dak il-ganċu taħawad, nit hemmisfer. Isegu xaġa ta' zip. Proses! Bravo! Diki! Tajjeb ħafna. Fil-fatt u zipper up. Batin, kif u zipper up? Vera diffiċli. Ma nasib ġeri rajtna. Għaxaw, biex partikolari ħafna. Partikolari. Batin u zipper up. Jimmandix, imma. U emmin u kol anka. Jibżam il-buttuni jew jidejem il-buttuna l-għaj jistem. Għamlija, għankan nisa biex jgħamlu zip minn għara. Delikati, għaw ħafna minn ideja, idej u zip u idej u l-buttuni, għallora dinja xaħġa biex meċa fejtu. U għanki għantu għajja kollok xie libsa minn għara biz zip. U koll. Tamila bija. Għaxan dal għan. Oġbuni daw, eħ, fadal niktar, fadal niktar, naddu għalli jmiss. Naddu għalli jmiss, istra kemma tjaqta u malajt. Tal-tattibet. Naraw xin. Xiex xer, Ta' t-tibek, t-fogġi t-tibek. Le, Antonella. Nsejċ ta' għamil di. Xaġa t-rombla, xaġa. Falxix. Fikċina. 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 Xi dan għaw ta' t-tibek, znajdu t-poġġi ġafir. Le, xo iskerta xi cocktails, jow. Le. Le, biex tħalla ċi. L-inċejver. Tal-lum, jaw xie skwiġe, xie skwiġe. Imma wa geġi tal-ċina. Geġi tal-ċina, jiva. Geġi, fil-ċina. Mux Tadberik mandu xaq, ta' maġġan tadberik. Pero biex il-botta. Għal-lużu. Tal-ġabon. Uj, hop jitħol fija, mara. Biex trox? Vicina, mela. Melħu bżar, forsi? Jow, vicina ħafna. Biex taħta xie frotti, jow xaħġa. Ta' cokkor. Vicina. Cokkor. Biex trox. Ma xie trox? Litrit. Litrit. Il-herb zuħi. Trasawa, daj, bejja, jax, fil-fattija. Tal-bakers, illi nafja, per eżempju, għamilt cake. Tintuża biex titfa sokkor mitħun fija, lajsing sugar. U titħan fija, ġifiri, ma toqx tamil pastatu. Tajba, ejja, noħra, noħra, tidri noħra, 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 di jmiss. Pizza kater. Uwejja. Tajba, għala. Tajba. Wow, mill-ewel. Pizza kate. Mela jena, ma ta' bdejtu toru għom li jibdejt domt biex. Emma, fejni dik ja pizza kater, tiġi l-forma roza. Vera. Kem daw eb, tiġi daw tib ta' farija. Kem mintom bravi. Ħana raw issa, ħana d-dwar l-axar wahda, l-axar wahda. Ħana l-axar wahda. X'taħsibu li hi? Tista' tkun f'i forma ta' pinċet. Tal-ċina wkoll naħseb. Isa xi ħaġa ta' strawberries. Mill-kulur biex neħħi żerriq. Kemm tajtu malajr. Qed inħossni like you tiegħi ġifieri. Le, jiena mill-kulur. Stem ġem strawberry ħallet fil-fatt. Ħallet una bla klim, eh? Tajbin. Pros. Jien vera ħassejthom tqal u ħassejthom mhux ħajaqtawhom. Imma aħna forsi fil-ċina mhux daqshekk il-ta. Proset, proset ħafna. Tajtuhom mal-lew. Għaliex mortu tajjeb ħafna. Inti kont taqta, inti ma kontx taqta, ma xogħol kont titkellem, żgur ma kontx taqta. Le qata qata waħda tal-berik għal. Isem inti kont kanta u klif. U tibqa' kantant. M'għandek xi waħda ta' milil nek malaj. Aw mela. Wej jekk vera di jekk ta' malaj. Jien naf. Qasbin naf waħda.
Ek, ma nafx, ek saħsib, tadi, ma għajja, għan, tazzoni mikrofon, tazzoni mikrofon. Jivvintan. Eh, tazzoni mikrofon. Għan, tazzamur u għad reklam, bata, għamil inna għana, tajje. Għamur għad reklam, għan, tazzamur għad reklam, tarek, tamale, għan kolla għom dal għad, għawin. Ekku l-ura maħna, grazzi li għedinem, u kifattilkom għanna l-Kristjan. Għalla kena l-Clifford kanta, illa ma naraw he kanta ħafna, inti ġidek f-moħħok illi tajdu kanta lek kanzonetta. Vera, vera, s-saġitni f-moħħok. Vedi, għax, għasat, da t-tifel kien kanta, unaf li ħasem anka f-diversi festivals. Mela, kif il-Malta Song ħasem, ma nadin aksisa kien. Allora xamenna monna l-ftitħin ta' reklami, u ġejna l-ura b-kanzonetta, xtaqja me l-kanzonetta bil-Malti, unaxseb hija waħda mill-iktar kanzonetti Maltin popolari. U li jħobbu n-nis u din hija xemx minn Clifford u Christian Harding. Lilek jinħobbu bil-wis mhux ftit dejjem ġo qalbi. Jien naħseb fik, iva lilek jinħobbok, iva lilek irrid ix-xemx wis-sabiħa lilek jinħobbok. Qalbi lilek irrid. Bravo, bravo, ġbu ċi għandu, ma t-tilkom xin. ġbu ċi għandu, proset, proset, ma grazie, grazie. Mela, aħna ħammorru għal moda challenge. Ħanġu l-ura fej ġuzma ħajlaqqana u kol ma għazux kontestanti ġodda l-lum, ħanġu l-ura u ħajkom plus sorprizi ta' għana u ħafni ktar l-lob. Bawe. Għanna din l-loba illi nistanajt kull darba li namluwa demi konnek. Għanna reazzjonijiet vari. Imma, ovvjament ħadd ma jħu għalih, il-loba iġġib l-isem ta' Bewsa jew Jidaqqa ta' ħarta. Imma jena ngħidha kissu slept tinsema ħafna ħjar. Tinsleb aktar hekk, imma aħna peress din fuq sa tafna nitkellmu bil-Malti kemm nistgħu. Imma jew daqqa ta' ħarta. Imma fil-verità. Imma daqqa ta' ħarta naqra jibsa. Mela kissu slept għax tinsemmi. Xi kultant vera l-Malti nħobbu ħafna ma ċertuk li nisem aktar. Mela, naqra ilu. Imma dik il-lingwa tagħna sabiħ. Ara ħana jgħidlek aħna għandna diversi personalitajiet Maltin jew nies magħrufa Maltin. U tridu tiddeċidu jekk ixtettuhom Bewsa. Jow, slap. All right, hemm raġunijiet vari u mbaddak inħallu ħadd ma ħajħoli. Inħallu f'idejkom. Qed narak qed tinkwieta jsek. Jiena? Eh. Le għax jiena tafu kif jien ġbikel ma ngħid. All right, tajjeb. Perfetta dil-logħba. Nibdew minn Clifford tajjeb. Okay. Żewġ kantanti. Corazon u Nadina Ksisa. Lil-min nagħti Bewsa? Il-min tagħti Bewsa, il-min tagħti slap. Nagħti għal Nadin. Bewsa ta' tija għal-Nadin. Mux għax korazon mantijiex Bewsa ta' iġifiri, ma l-Nadin għandi iktar konfidenza ma. Mela bejda u t-nejru. U l-korazon? Daqqa taħartu. Ma jitta kem, jibsa kem. Mela, għammurru għall-Antonella. Antonella. Għanda l-Dajer u Sander, l-Dan u Sander. Daw it-nejn għabbo Sander ta' daqqa taħarta, ġandi għal-ilu. U l-Bewsa inti għal-Daniel. Sander naħseb jiflaħ li għom id-daqqitu. Ek namlu jena. Ebba di jedi, di jajdu n-naħafna xifir għu għad-daqqit. Għajt kun taf. Għax ikun forsi iktar. Għax diffiċ li di. Minni miss issa. Issa għal-Quintin għanna l-dawn it-tnejn, għan naraw daqxej. Għanna li. Għanna li l-itzija titi għajdu la Terry Muscat u li l-Bell. Dawna fil-itnejn Etnej u ma fuq social media. U kellu xidarba fil-programmi tijaw u koll. U forma ta' mantan il-programmi fil-oddu t-nej hobbu. U t-nej. Is kienu jisemmuk ħafna, eh? Kienu jisemmuk ħafna. Kew ħana.
jien. Issa qata tentax titlef. Diet mor kull naħa taqlaħajt. Jien nafu biex nimxu bħal forsi l-maġġoranza nagħti daqgħa ta' ħarta lil Terry, mhux għax kollhom jien nafu u l-bewsa lil Bell. Kristabel il-Bell. Okay. Il-Bell, all right. Ħata ħajam biex lajfu, ek żgur. Issa ta' Johan, ħana raw daqxej. Mela. Uwejja, uwejja, uwejja. Ejja, u għemġa sakim. Tif kull-program, daħlu l-inna. Kull-program. Għabbizlek, tema. Biex ħatma jħuħali, zammejnija. Sibtu vera l-tratti, dakku għal-profile tija, għasab il-uċi t-let snin. ħana jħek. It-tnej il-profile tħana. ċaldu? Il-taqtira. Ċaldu il-taqtira, mġiet fejn xkun. Ta' t-nomu. Mela, musur ħdu għalina, tibżax. ħat muħaj għalihom. Daqqa ta' ħarta, bewsa. Nati bewsa l-tnej l-intu. Ma. U daqqa ta' ħarta li u kolli ħat. Għaxi t-tnej għadkom karra trisbi, so. Isma jma niddiqax naqna daqqa saħar. Samtu għalija. Ħalu ħalu ħalu. Mela, għanna ċansa l-round iħor. Ije, jena bla ħalu. Ije, round iħor, round iħor. Mela, ma tanċ. Għanna s-sema ulila, kellum minni konsert, eh? Kellu miju. Ije, xam l-inna. Clifford. Il-bewsa l-Mary Spiteri. U l-oħra minni s-sintku. S-sintku tanta xaħar. Enna xaħar, s-sintku għalija u koll. Mary. Slela. Enna Iżewġitek u meri minna xar. Tnej ta' fuq, tnej minna xar. Sabu għomlok vera. Apposta. Antonella, ħana raw il-minan. Ġew tanti, da minu. Ġew tanti. Ġew tanti. Stenda. Ġew tanti. Minu, ma. Charles u Ron. L-istilisti Charles. Charles u Ron. Dan u Ron. Ma somma, sajtu sittu l-tratti għal-għal. Le, ma somma. Għala mela ċara, għawnek għanna l-edwol. Għanna l-edwol daqsix, eh? Ġifiri. Morenju, ma bħadx sittu l-tratti zbih, nejdu għagifini. Imma. Charles u Ron. Dak il-produzzjoni, ma lejna jgħidu. Ma sabu xitratti da tal-vġin, ġo għan ħarma. Ma sabu xitratti li għal-fom, ma dokku ma l-istilisti. Ġibbeġu bil-mazdaġi da. Għandi, għandi t-ġi, ġaw għaslet l-ħar. Ma t-istax. Ma vera. Għedinna fuq Facebook. Għedinna fuq sekonda. Ma Halloween. Sekonda, ma ħanajdlek kif ħalli namlu. Mela, ma nix ir-ritratti l-isti, imma ħalli namlu għajek. Mela, Charles u Joe Tanti, il-minħatati. Li kiku għaw Joe Tanti għaw. Tal-komplikajta. Komplikajta, u. Le, u importax, mela l-Joe Tanti. Le, għallu għak kif inċu poċ. Għaj daħsib tondu l-mustaċi. Le, ma kif għandek il-Joe Tanti, sajdli. Għax xellum kollu ġew tanti, like. Istra xi ġlida għandi ġafija. Ġi kieku ġew tanti u Charles. Naħseb ġew tanti inti ħdaqa ta' ħajda, na. Waħda. Jieħu gost probabbilment, ma nafx. Dik għalek mill-bidu kienet. U l-Charles intiħbewsa. Charles intiħbewsa. Mela, tajjeb, mela Charles bewsa. Hija x'ħina d-dejt ta' kwinti. L-aħħar waħda, l-aħħar waħda, l-aħħar waħda. Angela u Svetlana Muscat. Enġu, ma s-saċinti għadqa taħart, xħat naħdem maħħa, ma s-saċinti għarrenti għal-brawsa. Il-Svetlana mux xie stħoqila, xħubbi pantiki, naħbib minn dukon nazar, ma natelila għadqa taħart. Uwija, Svetlana, s-Svetlana mela ħalija. Il-loba tkomplu kol fu l-Facebook page ta' sibte kazlu intom il-minħatatu id-daqqa taħart, jew inkella il-bewsa. Jello baħel waħna mluwa ċara ħat ma jħuwa li ħudin namluwa. Il-person tajiet kolla ġifiri nafu għom ġifiri bla dubju ħat. Mela, ħafakrukom fil-kompetizjoni ta' Sivju, ġifiri tistaw tibatu il-messaċ ta'kom fejn tistaw u kolla minna u nuftit programmi uħra sejkonna l-ġaħat li ħajkun għawnek, ħajkun il-nominat minn ġaħat li sejħu ġaħat mijaw biex imorru dik il-kamra partikolari li taraw ukoll ta' Sivju Hotel. Però ħan nisimgħu issa mbagħad għandek storja ta' ritratt inti. Storja ta' ritratt ma xi ħadd. Mbagħad għandna personajiet li għandna ma'na għandna sorpriża ħelwa, ma illum għatilkom għandna qed naħdu gosbi hekk illum sitwa f'sinhar. Ħan nisimgħu nerġgħu il-Kristjan tajjeb. Bidejk. Ħalli nagħmlu issa qed naraw żewġ siġġiet għaliex ekku illum. Mela, ħanitlob il-Quintin, l-Antonella u Clifford ġuħdejja.
Namilla ċara mux sejlaba Johan il-loba u kol. Ħalajdu l-kom għal-fej, għal-għanna mistoqsija. Għanna mistoqsija relatata ma l-film u għal-għanna. Dak li għadna kemmata, tajjeb, għallura. Ma tamilx sens. Mela, għal għaw maħna l-żajra taħna, għaw maħna l-ela. Fejni? Kuntu tamil grand entrance imma, eh? Dġa turik minn ċkunitaj. Kuntu tamil dik l-entrance, mela. Ryan. Dur emmek għalli għajdu hello in-nis. Fejnu ma n-nis? Mekke għar emmek għalli għajdu hello. Għabel nib l-loba nistanna li hobbunin. Li hobbunin n-nis. Eġbatu u l-ekos. U t-tiġers nihna jidzilom, nihna jidzilom thank you. Emmek għallu l-ek t-tiġers u koll. Mela, mid-dajt biexkir ġajin. Kemen ta' għadda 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 rigal f'kull kaxxa. Imin ħantu għadda. Imin ħantu għadda. Ħallin qasmu għom sew. Thank you. Għaw, jim, bat minn daqsek. Feminista, eh? Ta' vera, eh? Girls, l-ewel. U biex tuħu grazzja miħak, bis ma t-ċwis. Thank you. Jint il-problema. Mela. Thank you. Ekku, mela. Tixti għom li bidlu għela, jew? Nħaltu għom, jew? Nħaltu għom il-kaxxi, nħallu għom ek. Da, ma da. Da, il-boys. L-Antonella, mela. Mela. Ners u law? Nispiegaw l-om il-loba, għara, bada kontu smorru fil-partis tal-preċetti. Rajen kienu hop ħafna jilab il-lob fil-partis tal-preċetti. U mjużik il-ħasib jom, bambino. Staħna, ma dem kol kaxxa, kontu pjaċi. Kol kaxxa jem rigal, jista jkollok jew lejl ġewa lokanda. Ok. Jista jkollok jew wifi kamera. Jom kanna kendil. Jew? Jom kanna kendil. Ej, kanna kendil, imma dik il-numa n-nixke. Fujħa u kol kikem, tiftaħna. Il-lum għanna jo messaġ. Il-lum għandum jo messaġ. Jo full body messaġ. Mela, messaġ għod jomlu l-omik. Antlotion beauty. Jo għandum... ħawatni, lejl u għan. Romantiku. Romantiku. Jo għanna wifi kamera biex jgħodu jaraw l-affarijiet id-dara kif n-għaddejjien. Ekku, mesor, dak jamlu ma. Mela, nibdew, tridu xintiqa fil-mużika, s-sibu s-sġu ta' kowara, għan s-sukom s-soqsija rigward il-Malta Film Awards. Nifidejkom, mela. Tridu tkunu moħkom jem. Mela, mela. Mela, mela, mela. Għajdu la thank you. Għajdles. Għajdles, għajdles. Għaxat li nistan bat najt thank you. Thank you l-min. Semma uqxor tal-nis. Thank you. Sos marasi. Ma zom marasi, ni sos tajdu. Sos marasi. Tani li fsu għat. Ma jina jillu sos marasi. Ma sos, u jgħab uqxor tal-nis. Tlaħna, xintajtela ħajda music. Go. Le, duru, clockwise. Ejja, mill-ewwel it-rankat, mort, ejja. Ejja. Ja ċedio, mill-ewwel. Ek, meta tiqaf għal tilkomela. Postiġġu ta' mhux belli. Spiċċat id-diska waqf. Spiċċa. Oh! Vera. Vera. Antonella. L-entuzjazmu. Lejn ċedilo. Għaxe dizappu, mela zom il-kaxxa li sem xtamen. Mela. Bigna. Mela, Antonella. Tinala. Ċabt u mu eke ġofko. Mela. Marie Claire. Dinalik, thank you. Mela, fada l-axħar siġġu. Ħana mela ċara. Titilqu ma ta' tajtela go. All right. Importanti ma t-weġġawx, għax kena kamint kaxkar fija dillu biex t-skanta vera jgħu għamil kaxkar t-fale. Jitlu fija. Għara naqra kemet. Jek jimpoġġu fuq kwintin, ma tanġu fuq. Kemet nħosni għasin dejkom. U d-dimu mi għad biex t-xaqaj, għanel s-għalli. Għanel s-għalli, għanel s-għalli, għanel s-għalli. Kwintin, u. Ma jiddej maġġen għamlum bizzarbu biex minn għajru. Mela, ela, fidejk. Go! No moving the chairs. Han är stor. Det är det. Det är det. Brav, ifqa bil-qeda, tajjeb. Mela. Iskom it-tieni tu teħilsu għadi, eh? Tajjeb, fil-ver. Isma, kontu ħu gost inti fil-partis tal-preċet. Ma tantx, ta'?
Mela jimbiskot, għax kont il-mużika naħseb ta' għalija. Naħseb inti biskot. Jimbiskot, xkadi li ma kuxi. Tajjeb, mela inti il-mużika ta' din il-loma u koll. Ferru, għabel xe, għabel naraw il-regalli għandek emmek, għanna mistoqsija. Il-kem l-edizzjoni tal-Malta Film Awards ser tkun din is-sena. Bis-saħħa ta' kummissarju qabli għall-ewwel darba f'Malta qed isiru l-Malta Film Awards. L-ewwel darba b'Rosek! Rosek tajjeb! Ħalli naraw daqsxejn iftaħ. Ħa nefħu l-kaxxa, ħa naraw x'għandu. Ta' jien nista'. Mela, ħa naraw x'għal għandu. X'għal għandu, x'taħseb li għandu? Ħana x'għandu? Alright, għandek il-Reolink Wi-Fi Camera System, 5 megapixel bloptic il-zoom, grazie għal Digital Zone. Proset, ok, alright. Grazie Digital Zone. Proset. Mela, proset emmek, li Clifford u korre bax. Il-kamera aħna għan fakrukom u koll x'tista' anka terbħu f'nies tal-kompetizzjoni, nsew xi ħafna kompetizzjoni fuq il-Facebook page u kif ukoll li toħosni komdu miegħek hekk hemm li tqum bil-wieqef għalhekk qatt li qotgħu. U wara mbagħad Anna, Iva, Anna, sorpriza ħelwa ma' Quintin, Sherry. Lewa. Awem. Ibat mess. Mela! Vera, ma nkunx naf kif jgħaddi l-ħin, grazzi kbira għal kulħadd u napprezzaw ħafna tkunu magħna u seguna minn ġimgħa l-ġimgħa. Semmejna t-tieġ tagħkom. Sibna l-bridesmaid hawnhekk. Oh, xew lilela. U sibna wkoll anke l-filmat, Mela, nexxilna wkoll nakkwistaw il-filmat ta' ħafna affarijiet li ġraw fit-tieġ. Jemm minn xi ma wasalx il-filmat. Le biċċa żgħira. Toma żgħira tat-tieġ ta' Quintin u Kirsten. Meta tara hekk xi tħoss terġa' fil-memorja. Tiex ma kontx eċitat, ġurej għadna n-organizzaw nippreparaw imma mbagħad wara tiex kważi naqam il-ġimgħa niftakar f'dik il-ġurnata u noħlom u niftakar vera għadna pjaċir hekk u l-ħbieb kollha li ġew il-familjari għamlu lna speċjali hekk kienet partikolari ħafna. Ekku kien xi ħaġa wkoll li kontulkom tistennew għax samluha qabel il-pandemija. Bħajna qalbna ntert qasal aħħar, jiġri mhux aħna biss bħal ħafna koppji oħrajn li minn iż-żewġ dal-aħħar sentej kienet kedda sħiħa, ġuri ħafna preparamenti, tibda ħafna affarijiet. Intom biex restrizzjonijiet. Sena. Imma għadda wkoll. Għadda wkoll. Aħna nixtiequ nirringrazzjaw il-mistednin kollha li kienu magħna. Grazzi ħafna lil Clifford li kien magħna. Grazzi. U sorpriża ħelwa wkoll. Katja. Ovvjament grazzi lilkom mill-qalb u grazzi wkoll tas-sorpriża li għamiltilkom tinilhom. Grazzi l-Antonella, naħdu gosna rawa. Tinsewx, ovvjament, kollha għandhom programmi fuq TVM, il-ministru segwhom ħin għall-ieħor. U fl-aħħar mhux inqas grazzi ħafna il-Kummissarju tal-Films il-Johan Grek li llum neżal kappell ta' Kummissarju tal-Films imma ħaqdajn ukoll b'mod differenti u ħadna wkoll gost tal-kumpanija tiegħu. Grazzi lilkom. Grazzi. Napprezzaw mezz u awguri għall-Film Awards ukoll. Grazie. Nifsi l-istess, u ħabballowt dik biex imbagħad jitlu kollha d-daqqa. Mela, għandna wkoll ir-rigalja mistednin tagħna naraw flimkien. Grazzi tal-li kontu magħna f'dan il-vjaġġ ta' sibtek. Dawn huma r-rigali tagħkom. Prodotti ta' sbuħija u iġene grazzi għal myessentials.mt. Ikelb grazzi għal Tashmoon Caterers. Prodotti għal-witch u għal-ġilda tagħkom tad-ditta Himalaya Herbal Products. Prodotti tal-ikel taljani
fostom tzlazi u pesto sakla, ġobnijietu salami fjorucci u laġin taljan la molizana. Set xemat ta' ditta esklusiva The Country Candle Company. Għazla mir-range tal-kafe ta' Nescafe Dolce Gusto. Servizz ta' zbuħija minn Ocean Beauty Spa and Academy, 7 Days Croissants u Bake Rolls. Grazzi għal Pemex Distributors Limited. U fjuri minant Romano Cassar Florists. Mela, grazzi kbira lil-daw kolla li għatru kolli regali mis-sitarana pizzaw ħafna. U grazzi u koll tmur mil-ġdijt lil-sponsors kolla li bis-saħħa tagħhom ukoll ikun jista' jitla' sibtek. Aħna nirringrazzjawkom għal darba oħra u dina ngħidha u ngħidha minn qalbi. Vera ma nkunx naf kif għadda l-ħin, nieħu gost fil-kumpanija tal-missieni li kollna, nieħu gost ukoll fil-kumpanija tat-tim tekniku tagħna, ngrazzjahom kollha minn hawnhekk it-tim ta' Studio 7, daw kollha li jaħdmu wara l-kwintel għax hemm ħafna nies warajna li jagħmlu ħafna u ħafna xogħol li huwa impressabbli ħafna. Grazzi kbira lil kulħadd għaliex bis-saħħa tagħhom ikun jista' jitla' sibtek ukoll. Grazzi ukoll it-tim kollu tal-PBS. Aħna nfakrukom illi sibtek ħajkun magħkom jekk Alla jrid waddieħla fejn għandna aktar mistednin u tinsewx ukoll titlu wara l-Facebook wara l-programm fil-Facebook page ta' sibtek biex hemmhekk ukoll taraw dawk ir-rigali kollha illi hemm għalikom. Jiġu kull ma tiru tagħmlu titlu u tikkompetu hemmhekk ukoll. Għanna maħna l-Rocco u Rocco u kol jistaj rebbaħkom grazzi għal-Royal Canin hemm dak il-hamper u kol li tistaw terbħu għal-pezzakom kol ma tagħmlu itlu fl-Instagram tagħna jew inkella fil-Facebook page ta' sibtek jew Rocco di Xiba. Iva, infakarkom ukoll li fil-programmi miss għandna diversi filmati qed nippreparaw VIP houses, ħanitlu ċoddjar ta' personajiet Maltin, għandna wkoll xi ċajt candids u anke prankles illi għamilna il-mistednin li ħajkonna magħna u għandna wkoll sorpriża ħelwa xħalli konna hekk xi forsi proponiment ħelu però fil-programm li jmiss. Mela, tal-aħħar li kont ħajt li semmejna ċajta ġożmar se jkollna ċajta ġożmar iva, il-famużi prankles se jkunu wkoll fil-programmi li ġejjin, però ftaħnija wkoll din kien hemm suġġeriment u ftaħnija wkoll jekk hemm xi ħadd illi jixtieq jagħmel xi ċajta lill-mami tiegħu il xi ħadd fuq ix-xogħol. Jien naf li ħafna minnkom tinżilkom għasel. U tajdu l-isma, ċemplulna, jew batunna messaċ fil paġan sibtek u kollu namlu dik il-ċajta ħelwa lil min tridu intom, kull ma tagħmlu batunna. Għandek il-xi ħadd xi ringrazzju Mr. Harding. Kristina. Jiena nixtieq nirringrazzja bħal dejjem li libisni kull nhar ta' sib il-Vigo Menswear. Grazzi Vigo. Qom naqra ħalli nara okejja Kristina. Stenna xejja. Ora tlellhom jista' okej eħe bro. Għax is-soltu għax xogħol jimmudellanna. Le. Ejja. Ekk hop, ekk hop. Mela, grazzi li kontu magħna, grazzi kbira kulħadd, aħna nkunu magħkom għal sibtek ieħor nhar is-sibt li ġej. Jiena ġismaj dulkom nħobbukom ħafna. Grazzi. Ciao. Ciao ciao. Here comes my happiness again, right back to where it should have been. 'Cause now she's gone and I am free, and she can do the thing to me. All right, just wanna dance the night away. We'll see the readers who can't sway. Right now, tomorrow's looking bright, just like the sun and morning light. And if you should see her, please let her know that I'm well, and you can tell. And if she should tell you that she wants me back, tell her no, I gotta go. Just wanna dance the night away. We'll see the readers who can't sway. Right now, tomorrow's looking bright,
just like the sun in morning light. Just wanna dance the night away. We'll see the arenas who can't wait. Just wanna dance the night away. We'll see the arenas who can't wait. Right now, tomorrow's looking bright. Just like the sun in morning light.